I'd like to dedicate this song to my son, to all our children, and to the children of the world. I could be king, and you. Il-kantant leġġendarju David Bowie miet fl-età ta' 69 sena wara ġlieda ta' 18-il xahar mal-kanċer. Bowie bla dubju se jibqa' magħruf għall-istil partikolari tiegħu u għad-diski li ħareġ li minkejja żmien baqgħu popolari ferm. Fosthom Space Oddity li fl-1969 kienet l-ewwel suċċess kbir tiegħu. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. And the papers want to know whose shirts you wear. Fl-1983 laħaq suċċess kummerċjali bl-album Let's Dance wara snin twal ta' suċċessi oħra b'diski bħal Rebel Rebel, Heroes, Starman, The Man Who Sold the World u l-kollaborazzjoni mużikali ma' Queen Under Pressure li però Bowie qatt ma kanta live ma' Freddie Mercury. Il-karriera mużikali tiegħu baqgħet għaddejja sal-aħħar e kif propju ftit jimilu fit-8 ta' Jannar, jiġifieri feluq sninu, Bowie ħareġ l-aħħar CD tiegħu bl-isem Black Star. L-aħbar ta' mewtu waslet għal mewġa ta' messaġġi fuq l-internet fejn eluf esprimew id-dieqa tagħhom għal din l-aħbar, inkluż personalitajiet famużi u astronaut Ingliż li mill-International Space Center tenna kif Bowie kien ta' ispirazzjoni għal ħafna. Just for one